Trejali mental haja bet soċjeta li neġu l-lum Aw tan falli et ibatu Prezz l-abuzi jiexu kuljum Daw nil-vitmi innoċendi jaffaċċjaw din it-batija Sandra kienet waħda minnhom Lebda tortu minar ħdija Hija trabbi ġo familja f'ambjen diffiċli immens Kollox iswed bla kuluri illi xejn ma jagħmel sens Meta kellha biss snin Omma mardet serjament Marret lura spiċċat frankuni mardet sewwa mentalment Missier Sandra kellu vizzju tant minsħu tal-alkahol Dejjem spiċċa jirreġistra kull jum broke dejjem bla xogħol Sandra kienet hemm teħel miegħu id-dwejja kbar li kienu jaħkmuh Ħsibijiet ta' depressjoni nervi kbar kull jum jifnuh Qul il Sandra ma kienx jaħmilha Il-gost tiegħu jarad is-sura Nixfa' ewdew minar saħħa jieħu gost era maħmura Qorti jaxbartu kienet kornietu u marritlu ma ħadd ieħor Forsi Sandra ma kienx minn tiegħu iżda minn ta' raġel ieħor Sandra tista' kartilla b'ħafja ġo sqaħ Bil-ballun ta' ċarrun ta' jew biżibeġ malat Bit-tizzima noċċenti fajja tassew differenti Din il-problemi kienu Sandra tistem ba' maħsuda billej Fu bankina imħas ba' waqt li tistem jeġej Ila liġ dan kellu jkun Li għaddeja min dan il-kun Bosta drabi mis-sira abbu saħħa sesswalment Il-ferit il-qatt ma jfiqu affettwawa mentalment Sfortuna da' merkella kun il-ħtija tal-effett kifu sal-alkahol Il-klim ħazin li kobri li fetħalba minna tħabu fuq il-xol Iżda sewa sew kif jajdu l-malma kun sidu l-ħeddu fin Għalix il-problema kella d-dar Iżda serit il-ġorra kull il-kien Sandra tbicċa kubba ta' soċjeta ħat ma jaf sew il-verita Verita li zammet bistura L-ansi tali tante fada l-ura Soċjeta ta' nisim dejqa moħom biex jamel ħaddi ħor Jifintaw il-lajit folozzu li faslu il-klim jħor Eklil sandra ta' titlu ta' għalġirin tanti smerruwa Għax dit fajla bekk jarfuwa Għalaw fuqa li għalaw Għizzat li kien jaqduwa Specialment me tesir il-lejl Kienet toqda li għek missira U distemna l-klien ġej Kien ikolla toħroċ t'aħħa biex jisserraħ il-missira Għalbu ħadraw ta' zon or bla rispettu minna kħenina Sandra tista' kartilla b'ħafja ġo sqaq Bil-ballun ta' ċarru ta' jew biżibeġ mal-art Ma noċċenti fajja tassew differenti Fejn il-problemi kienu jew Sandra tistem ba' maħsuda billej Fuq bankina imħad ba' waqt li tistem iġej Ila liġ dan kellu jkun Li għaddejja minn dan it-tul Ix-xebbak li kienet taqla u ġisimha kollu tbenġin Wiċċa l-isfel tokrok fis-sodda vojt iċċassar intwil Tanti ttejjed situazzjoni Irrid tinbidel tuħu azzjoni Ansjeta rusa fis-sonku Spiċċat inħakmen bid-depressjoni Ġeġen ma ħaddeha Waqt li niżlet għall-kup tiegħha Titlob ħnina u bil-kuruna sewda mafuża bejn idejha Forsi t-tag tagħha jinstama' ma tibqax bagħti titpatija X'tort għandha Sandra Għaliex kellha tgħaddi minn din il-ħtija X'taqgħek tibdel iċ-ċirkustanzi tgħix il-bogħod tibni familja Ridet isib raġel li jħobba li jdur biha jurija d-dinja Hawnhekk twossa tant maqfula tanti twossa jissikkata Dejjem l-issa situazzjoni l-arja fgata u mruffata Qalba tant maħtuwa kienet tafrida ma seta' jkun qatt Mewtet kollox għalġo fiha il-problema ma qelet għall-ħadd M'hemmx xi oħra rrid teħles teqret ħajilta ta' bil-fors Temmiet kollox suwiċidju għażlet li tmur f'overdose Sandra tista' kartilla b'ħafja ġo sqaq Bil-ballun ta' ċarru ta' jew biżibeġ mal-art Bit-tizzima noċċenti fajja tassew differenti Fejn il-problemi kienu Sandra tistem ba' maqsuda billej Fuq bankina imħas ba' waqt li tistem iġej Ila liġ dan kellu jkun Li għaddejja minn dan it-tul Sandra tista' kartilla b'ħafja ġo sqaq Bil-ballun ta' ċarru ta' jew biżibeġ mal-art Noċċenti fajja tassew differenti Fejn il-problemi kienu Sandra tistem ba' maqsuda billej Fuq bankina imħas ba' waqt li tistem iġej Ila liġ dan kellu jkun Li għaddejja minn dan it-tul Mentalist.